Meta Ġesu iltaqa' mal-mara ħdejn il-bir, din il-laqgħa turina xi ħaġa li ġrat biss dak iż-żmien jew hija wkoll xi ħaġa li tiġri fil-ħajja spiritwali tagħna. Ġesu lill-mara qalilha kieku kont taf id-don ta' Alla u min hu dak li qiegħed jgħidlek agħtini x'nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. Nista' nibqa' moħħi mistrieħ li jekk il-vjaġġ spiritwali tiegħi huwa sinċir, allura naf jew għad insir naf id-don ta' Alla, iż-żerriegħa ta' glorja universali u mħabba bla qies fija u f'kollox. U għad nitlob sabiex naqta' l-għaġġ waqt li nafda b'umiltà, b'imħabba nitlob li ningħata x'nixrob. Nixxijat ta' ilma ħaj ikunu lesti fil-font ġewwieni tiegħi. U l-Ispirtu t'Alla illi qed ifittixni anke qabel ma bdejt il-vjaġġ spiritwali tiegħi jintaraf bħala l-oċean u jien bħala il-mewġa fih. Mewġa li m'għadix tista' taħseb illi qiegħda weħedha. U mbagħad nitlob mhux minn post ta' tuħ u separazzjoni, iżda nitlob fl-Ispirtu mill-post tal-għaqda tat-twaħħid. Għax il-veru talb huwa moviment tal-Ispirtu tal-oċean innifsu. U hemmhekk jibda jidher kif kliem Ġesu lill-mara ta' ħdejn il-bir kien tbassira għall-vjaġġ spiritwali tiegħi. Imma tiġi s-sija għal Ġesu, anzi issa hi meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-Ispirtu u fil-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. U hekk fil-vjaġġ tiegħi dawn il-kliem ikunu seħħu u l-Missier isib lilu nnifsu fija.